nisimgħu tkellimna llum tiskiet il-kelma tiegħek tkun jiddaw jikeċċit fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ejjew iżisħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija li wienet nistedinkom biex inneħħu kemm nistgħu id-distrazzjonijiet dak kollu li tellifna fil-ġabra tagħna għalhekk appell mill-ġdejd kieġobkom nitfgħu il-mobiles ħalli ninġabru ħanisimgħu lil Mulej jikellemna u li joffrilna lilu nnifsu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. X'hemm iżjed importanti minn hekk eżisħuti fil-ħajja u x'hekk allura nagħtu prijorità lill-laqgħa tagħna mal-Mulej fuq kollox. Ejjew għalhekk fi skitt ta' qalbna nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi lil-Mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall erbieħ ta' ħutna Rita Kamilleri, Mary Buħaġar u Viktor Suda. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-fehmiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel il-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġejt li inti twedu biex fost il-ħafna tibdejl ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew wilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Intom ħuti tiftakru fit-taħbit u d-batija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u binar biex lil ħadd minnkom ma nabbu. Tiġdu intom u Alla wkoll kemm kienet qaddisa, ġusta u bla għajb l-imġiba tagħna magħkom li jemmintu. Aħna kif tafu ġibna ruħna ma' kull wieħed minnkom isna missier ma' ulidu. Farraġnikom, għamilnilkom il-qalb, ħeġġiġnikom ħalli timxu kif xira quddiem Alla li sejħilkom għas-saltna u għall-glorja tiegħu. Aħna niżżu ħajr bla għeda lil Alla tal-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassewi. Dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Il-kelma tal-Mulej. Mulej, inti tarbinni u tarafni. Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Jekk nitla fis-smewiet emmint, jekk nimtet f'eħl-art intem ukoll. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-seb u mmur nammar fitru fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni jdejk u taqbadni l-lemminija tiegħek. Jekk ngħid ħajjaħbini dlam ħajkun li d-dawl lejl madwari, anqas id-dlam ma humu dlam għalik,
il-lejl jiddi bħan-nar. Nitlobkom tqumu bil-wieqfa. Alleluja. Alleluja. Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fehem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qed jitkellem qal: Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċoħ boħra. Iskom oqbra mbajda, minn barra jidhru sbieħ u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtejn u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidhru tassew ġusti quddiem il-bnedmejn, l-waqt li minn ġewwa kollkom ipokresija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċoħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tgħidu kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk waħidkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattila tal-profeti. Ma issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Fil-ħajja tagħna eżiskuti inħossu ħafna emozzjonijiet, dak li nħossu ġo fina. Fosthom hemm l-emozzjoni ħansejħula hekk ta' l-antipatija u s-simpatija. X'ikunu dawn is-simpatija u l-antipatija? Xi ħadd ikollu grazzja miegħu u forsi laqqas tkun taf għaliex u x'hekk, u xi ħadd ma jkollux grazzja miegħu u forsi mingħajr raġuni serja u x'hekk. Aħna hekk il-bnedmin, xi ħadd intelluh sas-sema u xi ħadd ieħor inniżluh saqih l-art. Ma jfissirx li nagħmlu sewwa ta' mhux qed ngħid li nagħmlu sewwa. U tajjeb kieku nistaqsu lilna nfusna u x'hekk meta xi ħadd forsi ma jkunniex grazzja miegħu ngħidu għaliex. U x'hekk għaliex jiena dil-persuna forsi m'għandix grazzja magħha. Għalfejn bdejt b'dawn il-kelmiet illum. Forsi x'ħan nisimgħu Vanġelu bħal tal-lum ngħidu ma da Ġesu ma kellux grazzja ma dawn il-kittieba u l-Fariżej għaliex ikellimhom daqshekk bliebes u x'hekk lill-kittieba u l-Fariżej. Eżiskuti jiena ma naħsibx li kienet żgur li ma kienitx anzi kwistjoni ta' simpatija jew antipatija din ta' Ġesu lejn il-kittieba u l-Fariżej. Min kienu dawn il-kittieba u l-Fariżej? Kienu ovvjament gruppi ta' rġiel fi żmien Ġesu, ma ninsewx lin-nisa dak iż-żmien ma kinux jissieħbu fil-ħajja soċjali. Il-kittieba kienu biex ngħidu hekk qishom in-nutara ta' dak iż-żmien u x'hekk. Kienu anke forsi jikkupjaw xi dokumenti antiki, xi drabi forsi anke l-iskrittura mqazza dak iż-żmien ma kienx hemm u x'hekk printing houses biex ngħidu hekk, kollox kien jiġi kkupjat bl-idejn. U għalhekk ħadu post importanti fis-soċjetà. Il-Fariżej kienu grupp ta' rġiel ukoll li hekk jiddilittaw u josservaw il-liġijiet tal-poplu Alla bl-irqaqat tagħhom. U għalhekk kienu nies kburejn dawn, eżiskuti. L-ewwel difett kbir li kellhom li minħabba fih kienu jikklexxjaw ħafna ma' Ġesu kien l-kburija tagħhom. Kienu jħossuhom aħjar minn ħadd ieħor. Kienu ħfief biex jikkundannaw u jiġġudikaw. Kienu kważi minħabba din il-fissazzjoni li kellhom li josservaw il-liġijiet. Kienu jħossu l-Alla midjun magħhom mhux bil-maqlub. Eżiskuti li huma midjun imalla. U Ġesu imbagħad kien jikxef l-ipokresija tagħhom li fejn jidhru
quddiem in-nies jagħmluha tal-qaddisejn. Imma mbagħad femma jidhrux quddiem in-nies kollox kien jgħaddi. U x'hekk. U smajna x'qalilhom Ġesu llum mhux hekk. Intom ħsiebkom f'dak li hu ta' barra bħal qabar li minn barra żejn u sabiħ ma minn ġewwa. U x'hekk qed jgħidilhom Ġesu. U mbagħad l-istess. Intkom iżżejnu l-monumenti tal-profeti u tgħidu kieku konna fi żmien ma konniex nagħmlu bħalhom fi żmien missirijietna. U hekk qegħdin tgħidu li intom uliet il-qattiela tal-profeti. Imbagħad l-aħħar sentenza. Ma issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom tafu għal xiex qed jgħidu x'hekk għax dawn kienu fl-istess ħin iridu joqtlu lil Ġesu u hekk għamlu fil-fatt. X'qed jgħidilna Ġesu b'dan kollu? Eżis ħuti jiena u intu kolli konna t-tentazzjoni tal-Farizejta, tal-Fariżejżmu, li nibdew nagħmlu kollox għal quddiem in-nies u għal għajnejn in-nies u fil-moħħbi kollox jgħaddi. San George Prekan kellu raġun meta kien jipprietka l-intenzjoni retta. Kien jgħid dak li nagħmlu għandna nagħmlu ħarajn Alla, mhux biex nidru quddiem in-nies, għax kif għedna fil-bidu n-nies kultant faħrek u kultant maqdrek. U ta' din id-dinja kollox jgħaddi kif nidru quddiem Alla li jgħod, għax dak li ma jgħaddix eżis ħuti, dak li ma jgħaddix. U x'għandna nagħmlu eżis ħuti, x'inhuma l-għajnuniet li għandna nagħmlu biex ma naqgħux fit-tentazzjoni, ma naqgħux għat-tentazzjoni, għax it-tentazzjoni jkollna żgur, it-tentazzjoni tal-Fariżejżmu jkollna żgur. Pereżempju, it-tentazzjoni bħal dawn li nidħlu f'ċertu status quo ngħidulu hekk. Nidħlu f'ċerta drawwiet, għax niġi l-Knisja, għax forsi nitlob xi ftit, għax forsi jidher li jiena xi qaddejs, ngħidula supervja anke spiritwali. Mhux hekk. L-ewwel nett in-nisrani eżis ħuti biex ma jaqax dat-tentazzjonijiet, irrid jikkonvinċi lilu nnifsu li qatt mu tajjeb biżżejjed tara ma naħsbux li quddiem Alla aħna xi qaddisejn ta'. Anzi l-qaddisin kienu konvinti li huma midinbejn. U jekk aħna mexjin fit-triq il-vera, jekk il-mixja tagħna spiritwali ta' bilħaq hija mixja li nfittxu dejjem aktar insiru nixbħu lil Ġesu kif suppost tkun, aħna nkunu konvinti li aħna midinbejn għax aħna midinbejn, eżis ħuti. Min minnu perfett. Il-Bibja stess tgħid il-bniedem ġost jidneb 7 darbit kuljum. Mhux hekk. Minn l-ewwel nett il-konvinzjoni li aħna qatt m'aħna tajbin biżżejjed. X'in nara d-difetti ta' ħaddieħor mhux niskandalizza ruħi bih jew nistaġib bih ngħidu jien m'għandix tiegħi u jien m'għandix nara, hekk aħna nagħmlu eżis ħuti. Minn l-ewwel nett dejk il-konvinzjoni li aħna qatt m'aħna tajbin biżżejjed. It-tieni dak li smajna fl-ewwel qari tal-lum mhux hekk. San Pawl li jkellemna fuq il-kelma tal-Alla x'hekk. Aħna niżżuħħar bla qiegħda lil Alla talli l-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla. Kif tassew dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Aħna fina taħdem il-kelma ta' Alla, kif taħdem il-kelma ta' Alla? X'in nisma' l-kelma ta' Alla jien ngħid qed tgħidli tniggiżli l-kuxjenza l-kelma ta' Alla jew le? Għax kif tniggiżlix il-kuxjenza jiena minn waħda jidħol minn oħra joħroġ ta' eżis ħuti. Il-kelma ta' Alla iva suppost toħroġna mill-komdu tagħna. Jekk aħna dejjem l-istess il-kelma ta' Alla tgħidlek l-affarijiet mhux sejrin sew. Jekk aħna l-kelma ta' Alla ma tolqotna qatt bħall-ilma fuq dal il-papra, x'nitsin saraħ eżis ħuti. U x'hekk minn l-ewwel ħaġa il-konvinzjoni li aħna midinbejn. It-tieni is-smieħ tal-kelma ta' Alla li u x'hekk iċanfarna xi ftit iva mena le. U t-tielet eżis ħuti l-umiltà li wieħed mid-difetti kbar li kellhom dal-Fariżej ukoll kien li kienu supervi jaħsbu l huma aħjar minn ħadd ieħor. L-umiltà eżis ħuti virtu li mingħajra kull ma nagħmlu mitluf. Kull ma nagħmlu mitluf ta'. L-umiltà ma tfissirx low self-esteem tal-nħossni jar minn ħadd ieħor. In-nisrani veru, eżis ħuti, in-nisrani jumli la jħossu aħjar waqqas għar minn ħadd ieħor. Jemmen falla li jħobbu. Imma jaf li dak Alla wkoll qed jitolbu kont ta' emilu eżis ħuti.
In-nisrani veru jħobb l-oħrajn u jagħmel lil ħaddieħor dak li jixtieq ħaddieħor jagħmlu lilu. Mhux hekk? U fl-aħħar mill-aħħar iħobb lil proxmu tiegħu kif jixtieq ikun maħbubu. Min ejjew eżisħut illum il-mulej nitolbuh li dejjem inżommu quddiem għajnejna dawn it-tliet affarijiet. In-nisrani veru huwa dejjem fi proċess ta' konverżjoni, qatt ma jgħiduha sew ma ngħiduhiex ħafna drabi ta' ma nidħlu f'ċertu rutina, ma nħossux il-bżonn li nbidlu, nkunu qegħdin inqarqu bina nfusna. In-nisrani veru dejjem iħoss il-bżonn li jikkonverti. Jiena nħoss il-bżonn li nikkonverti. In-nisrani veru dejjem jitħeġġeġ biex jisma' l-kelma t'Alla u dejjem iħoss il-kelma t'Alla tħeġġu biex jikkonverti, biex ikompli jinbidel, biex isir dejjem aktar jixbaħ il-Ġesu. Eżisħuti u n-nisrani veru huwa nisrani jumli li ma jħossux il-fuq minn ħaddieħor jew aħjar minn ħaddieħor. Aħna mhux wieħed aħjar u ieħor inqas aħjar, aħna differenti. Hekk ħalaqna l-mulej, hekk sabiħa l-ħajja differenti, imma l-kollu li T'Alla il-missier wieħed tagħna tas-sema li jieħu ħsiebna u jħobbna l-koll. U aħna wliedu u jitaxxa jarana li nħabbu u nirrispettaw lil xulxejn. Mu bil-bieqfak jogħġobkom? Ħuti, il-ġenerożità u l-fedeltà għal l-impenji tagħna ta' kuljum juri kif aħna qegħdin ngħixu l-Evanġelju konxi ta' djufija tagħna, nitolbu ngħidu għalhekk mulej ħenna għalina u ismana flimkien sabiex il-Knisja tippromuovi l-imħabba l-verità, ir-riċerka l-ġustizzja u l-istima lejn kulħadd. Nitolbu mulej ħenna għalina sabiex ix-xogħol u l-impenn fil-ħajja ta' kuljum ma jitfejx fil-bnedmejn l-ispiritu tat-talb. Nitolbu mulej sabiex il-komunitajiet insara jisimgħu lil dawk il-persuni li jarfu s-sinjali ta' żminijiet u qed jagħmlu għażliet evanġeliċi. Nitolbu sabiex kull wieħed u waħda minna ma jkunx nisrani tal-isem biss, imma jimpenja ruħu konkretament billi jaħdem għall-Knisja u għad-dinja. Nitolbu bħal dejjem niftakru f'ħutna li qed isegwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni u mezzi oħra, però ma ninsew qatt b'mod speċjali lil ħutna l-anzjani, il-murda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa mod speċjali dawk li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna żisħu tiegħu fi skiet. Kull wieħed waħda minna joffri t-talba tiegħu b'umiltà lil mulej minn id-dejn Marija, l-Om tagħna tas-sema. U Alla li tara xem moħbi fil-qalb, bijet minna kull ipokresija u għatina li naqdu b'qalb safja u sinċira bi Kristu sirna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-mejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna u li unħiedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u din it-tiegħi meħtili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta li poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni
tkun twajjeb mal-Knisja tiegħek wagħtiha d-doni tal-għaqda u s-sliem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ma speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Rita Kamilleri, Mary Buħaġar u Viktor Suda. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Imqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kieku jkollok tixbor il-fidi tagħna kollha f'kelma waħda, xi tkun? Tkun il-kelma mħabba, Allu imħabba, aħna msejħejn għall imħabba, għad nkunu ġudikati fuq kum ħabbejna u msejħin biex nkunu malla fil-mħabba tiegħu għal dejjem. L-umiltà, eżis ħuti, hija virtu li mingħajrha ma teżistix l-imħabba, għalhekk daqshekk importanti. Jekk kien nħossni aħjar minnek,
ma nistax inħobbok. U xek, għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' jagħtina grazzja noqogħdu attenti fuq il ħaġa li ma nkunux supervi, li ma nkunux imneħirna mxammar, imma nħossu naħwa ta' xulxejn. Meta jiżbalja xi ħadd jien ngħid lil nnifsi kemm niżbalja jien mhux nitkaża bih u xek. Nitolbuh bil-qalb il-mulej fit-talba tal-missierna li ngħixu ta' bil-ħaq ta' aħwa. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti rid tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dinja.
għaxem ġewa kull blitem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitej xinħalu lill-Kristu. Kristu enni inti biex għalek jina nkun għaddejjuni ta' kull blitem biex nimħabba biżin wasal. Jiftu qalbhom vera għal-Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull blitem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitej xinħalhom lill-Kristu. Kristu imsalibek tajtna rebħa ta' kull żmien, dik tal-ħajja fuq il-mewt, dik tal-mafra fuq il-mut. Jiftu qalbhom vera għal-Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull blitem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitej xinħalhom lill-Kristu. Kristu għenna lilhom il-salibek biex inkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek, illi nħobbu lill-bedwin. Jiftu qalbhom vera għal-Kristu huwa jaraf x'hemm ġewwa kull blitem, jiftu qalbhom mingħajr biża' fitej xinħalhom lill-Kristu. Kemm tassew għandna x'ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Jeżis Ħuti għall-Ewkaristija, għad-don tal-Ewkaristija, għad-don tal-ħajja nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Ħenna għalina Mulej watina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna